Għallim li lura fi frar ta' sena l-oħra kien instab ħati li korrompa tifla ta' 12 sena issa tiħditlu l-warrant u bekk ma jistax jibqa' jipprattika din il-professjoni. Carmela Ġus ta' 56 sena mill-Fgura kien intbat sentejn ħabs wara l-Maġistrat Claire Stafraċi Zammit sabitu ħati li waqt friles inabbuża minn studenta waqt li kienet qed taħdem fuq proġett tal-arti. Il-każ imur lura l-jiem ta' qabel il-btajjel tal-lejt tal-2018 meta it-tifla kienet għamlet rapport bil-pulizija bdew jinvestigaw il-każ. Skont xhieda tat-tifla hi kienet laqet suġġeriment tal-għallim tagħha biex waqt friles intmur taħdem fil-klassi tiegħu fuq il-proġett li kien tali l-istudenti tiegħu. Dan hekk kif kienet wissihom li min ma jirnexxilux ilesti dan il-proġett kienet se tiġi affettwata l-marka finali. Jidher li l-għallim kien sakkar il-bib tal-klassi waqt li kienu weħidhom fil-waqt li mar warajja u beda jmissa b'mod mhux xieraq. Hi kienet qantlu li mhix tħossha komda u ċalqet minn posta. L-akkużat kien appella s-sentenza tal-ewwel qorti iżda l-qorti tal-appell f'Lulju tal-2023 kienet ikkonfermat is-sentenza oriġinali li ngħatat għaliex ħasset li ma kienx hemm raġuni għalfejn ma temminx lit-tifla. Intant Ġus qed jaffaċċja wkoll proċeduri kriminali oħra wara rapporti li saru f'inċidenti separati brabta ma' każijiet li allegatament seħħew fl-istudju tiegħu fejn jagħti lezzjonijiet privati. Wara l-każ tat-tifla parti li tieħditlu l-warrant l-għallim tniżżel ukoll fir-reġistru ta' dawk li jwettqu offiżi sesswali.